Mela, miegħi għandi lil Matteos, Grassos Matteos kif inti? All right, inti. Right, jien. Dak laqwa. All right. Għatna nagħmel xi ħafifa ta' Bħal xiex. għatna nagħmel xi ħaġa xejn mixja bil-mod u hekk kollox bil-mod. All right. L-importanti kien hemm wieħed għall-importanti l-ħsieb. Il-moħħ jibda kollox, ġifieri hemm min jgħidlek l-akbar għadu huwa l-ġisem. Issa l-akbar għadu jista' jkun il-ġisem, il-moħħ, skont inti kif tużhom. U l-moħħ jiddetta kollox. Ġifieri jekk inti laqqas għandek ħsieb illi tibda, laqqas għandek xewqa, nista' nassigurak li minn tibda qatt. Da bħal min ipejjeb. Jekk hu minnu nnifsu ma jkunx iħoss il-bżonn illi jieqaf, qatt mhu se jieqaf. Għax jekk jiena kuntent impejjeb, jekk jiena ma rridx naqtagħhom, l-ebda proxmu mu ħajjini biex naqtagħhom, ġifieri dik number one. Dik l-istampa li qed naraw għalan fil-fatt hija. Ma stajx nifhem għadha l-istampajiet ta' No, apposta qiegħda. Jiena ħsibtu r-reklam tal-F-lifting daw twaqgħet l-F-lifting. Tara tkisser kollox, le. Dik hija stampa tajjeb ta' xi ħaġa infarka f'1000 miljun biċċa. U ħafna nies aran meta jkunu jridu jibdew jinbidlu dak li jibdew jagħmlu. Oġġetti farkuh f'1000 biċċa. Jgħidu pereżempju għax biex nagħmel l-exercise, irrid nagħmel l-alarm iktar kmieni, irrid nipprepara l-ħwejjeġ, irrid naqfel il-lazz. Dik hija problema, Men inti wieħed. Dik iwa, dik jiena wieħed minnhom bis-sejt għalhekk għalfejn. Għaliex min għandu l-ġurnata tiegħu twila u ħajdaħħal l-eżerċizzju ħatkun diffiċli li jerġa' jtawwal il-ġurnata. Ekku, issa dik normalment. Mhijiex easy. Nifmek għala. Qed nitkellem mill-punt tiegħi personali. Għalek vera nħu pjaċir nitkellem miegħek. Mhijiex easy. U dik hija l-mentalità illi fiha irridu naħdmu ħafna lan għaliex. Għax fil-fatt l-exercise huwa bħal investiment. Illi inti għal-mod tal-kelma qabad somma flus, tlifta biex nistgħu ngħidu hekk, imma inti bil-ħsieb li dik is-somma flus il qudiem tkabbara. L-exercise ħadd investi fih nofsija, allura inti ma daqatajn tgħid il-lanġ li tlift nofsi oħra. Però tant ħadd rendilek fil-mod ta' inti kemm tkun produttiv. Mela jekk oġġett qabel kien joħodlok sija, issa joħodlok forsi 3 kwarti biex tagħmlu u tagħmlu aktar mill-qalb. Għax qed tħossok tajjeb, qed tħossok enerġetiku, ġismek reġa' postu, qed tħossok inti anka stirat kif suppost, eċetera. U apparti minn hekk, inti anka ta' madwarek ħajkun dik l-enerġija għandek, jiġifieri ħafna nies jgħidulek meta ikun hemm persuna enerġetika, bla ma trid tkun enerġetiku bħala, sa jekk it-tim tiegħek, it-tim li jaħdem miegħek, ħall enerġija minn għandek għalan, ara kemm flimkien tistgħu tagħmlu iktar xogħol. U di tot tanka tal-familja, tot tanka għall-ċirku tal-ħbieb. Jekk inti jom enerġija aktar timta madwar naħseb illi jisparawli. Ifhimni, ma naħsibx jien, għax dak huwa feeling pożittiv. Imma xi jagħmlu ħafna nies għalan, ifarku f'1000 miljun biċċa. Li qed nipprova illi nixtieq anke soluzzjoni minn espert bħalek huwa illi meta għandek persuna illi jien eżempju l-ġurnata tiegħi tibda mis-7 nibda bit-telefons, żgur. Għax tażel ma tistax ma tixelux. Le, skont il-karika tiegħek xi tkun. Nifmek għalan, però għalhekk mhux possibbli, għalhekk nieħu gost dal-programm. Illi inti tiddelika dik ix-xi ħaġa lil xi ħadd ieħor. Illi tgħid isma' sa ċertu ħin jien għandi sistema fuq il-mobile illi pereżempju naqta' u t-telefon għad tmur għand nofsija, dawn nofs, l-eżerċizzju għamiltu jiena, tajjeb, u mbagħad iva nibda l-ħajja tiegħi normali. L-għażla hija tiegħek li inti twieġbu fis-seba'. Mhix easy daqs kewwa. Ma naħsibx li xi ħadd mela ċertu deċiżjonijiet meta jiena ħa nitkellem fuq innifsi. ċertu deċiżjonijiet meta tkun f'karika bħalma jagħtina ma nistax niddajverja telefon fuq xi ħadd ieħor. Sewwa. Allura ċertu deċiżjonijiet li jkunu fuqi. Issa jiena tip ta' bniedem illi nibda fis-7 ma nistax ma nibdix fis-7 għaliex fis-7 ikollok kru ta' nies illi qegħdin hemm barra jaħdmu, allura bil-fors irid tkun qed magħhom ta' tiegħi titwal sa' 7 ta' filgħaxija żgur. Sewwa. Sewwa bil-fors titwal hekk għaliex hemm xi ħaġa illi għaddejja. Però mhux easy illi tarġa' ittawwal testendi il-ġurnata barra tiegħek. Kieku easy għalan ħadd m'għandu dil problema kieku lajjena ma naħdem dan ix-xogħol u laqqas hawn ġim fid-dinja li huwa miftuħ għax m'hemmx bżonn. Tajjeb, imma għax hawn din it-tip ta' ħajja li qed ngħixu llum li qed tikkawża diversi problemi, mhux biss ta' dera, imma tal-mod kif tħossok, tal-riżultati li inti ġib anke mill-isptar, ta' testijiet, ta' operazzjonijiet, illi hemm bżonn li jsir xi ħaġa bis-serjetà. Issa fuq dan il-punt ta' li jiena niddelega u ndelegax, ma tantx naqblu jiena u inti għax jiena fl-opinjoni tiegħi nemmen illi forsi f'dak iċ-ċertu tal-ħin tgħid tisma' ħajkun hemm xi ħadd li joħod li risposta. Pereżempju ċempel Tony, ngħidlu Tony, jiena Doris, bħalissa qed nieħu l-kol sa' Ellen, titadilu xi messaġġ, ħalli ċempilek lura u dik in-nofsija li inti frankajt
investejta fl-exercise. U batajd li inti fil-pija tal-ġurnata kif ħatuża. Ningusta il-daj. Jena kelmek kif inħoss. Relax, ningusta. Issa, Elin, fuq din għal-kunċett, inti qed nispiċċa ġurnata fis-seba'. Nifmek li jkollok f'moħħok ikun li mmur id-dar, nistrieħ, nikol xi ħaġa u nikkalma. Nifmek 100%. Studji sabu kemm tikkalma ħafna iktar, jekk inti wara x-xogħol tibqa' sejjer tagħmel l-exercise. Għax dak il-barmil minn l-ħsibijiet u affarijiet li kellek f'moħħok, literalment battaltu. Hemmhekk naqbel miegħek. Allura inti awtomatikament. Hemmhekk iktar huwa vantaġġuż għal min jaħdem bħali milli huwa l-vantaġġ ta' filgħodu. U għalhekk irridu nsibu postijiet u affarijiet li huma komdi anke għal ċertu ħinijiet tal-ġurnata. Għax dan mhux kulħadd li jista' fil-5 u nofsinhar jitrenja jew fl-4 ta' filgħodu, kulħadd għandu l-ħinijiet tiegħu. Mela irridu nsibu l-oġġett li jaħdem magħna hawnhekk nara ħafna esperti tiegħek, Elin, Dwiefer, xar, illi kif qalulek tajjeb hemm il-consultation. Għax li jotta l-persuna, ma toċċa l-persuna be. L-istess ħaġa fejn jidħol il-fit loss, ovvja. Allura min jgħid li kien approva il-tip ta' sis ħadmitx, x'għamlet ħażin? Le mhux bil-fors li għamlet xi ħaġa ħażina. Jista' jkun li magħha. Mhux kulħadd l-istess. I tista' tagħmilha inti le. Jiena ħankun onest insib komdu illi wara li tgħaddi l-ġurnata nilqata nippassiġġa x'imkien waħdi. Tajjeb wis. Illi hija xi ħaġa illi kif qed tgħid inti għaliex vera tbattal il-barmil huwa stress relief, huwa vera importanti. Però naħseb għal minnu bħali u jiena lek għandilek bħal esperta hawnhekk huwa importanti illi naraw kif nikkeċċjaw għaliex ta' filgħodu ma tkunx daqshekk easy għal ċertu individwi. Nifhem. Speċjalment individwi li jkunu għaliex jiena m'iniex uniku li għandi pożizzjoni għaw ħafna individwi ċertu. Però again dan mhux jaħdem miegħi forsi mhux jaħdem miegħek Ellen huwa li nipprova norqod imqar nofsija qabel biex inqum nofsija qabel, għax dak il-ħin meta kif qed tajjeb inti il-mobile adukwiet, l-emails ma bdewx deħlin, il-ħunet għadhom magħluqin, huwa l-ħin jien nista' nagħmel l-aktar produttività. L-aktar nista' nagħmel affarijiet illi fil-pija tal-ġurnata qishom ħansibhom ta' xkil. Mela jekk jien għamilt l-exercise u ma kellix bżonn noqgħod nieqaf għall-mobile kull 2 sekondi, dak l-exercise għamiltu ħassejtni tajjeb u bdejt il-ġurnata boost u b'vantaġġ ħafna iktar fuq ħadd ieħor li għadu jieħel għax-xogħol għajjen għax għadu maġiġ f'sijaw. Inti bl-exercise, għax normalment ukoll ħadd xawer wara. Kont spidjat. Importanti li tajt inti tijak Jiena ħan huwa ħafna importanti li jkollok exercise fil-ħodu għaliex inti ħajkollok il-morning tiegħek ħajkun iktar. Parentesi żgħira kien nista' nagħti punt ieħor. Nissuġġerixxu l-aktar li dak l-exercise isir qisu għal madwar is-6 naqsin kwart is-6 ta' filgħodu. Għaliex? Għax għal ħabta ta' 6 u nofs ħafna toroq Maltin jibdew jiġu vera busy, jibda l-istess ta' traffic u xi ftit minn inti ħadd mill-leg terġa' stress lura. Allura jekk inti ngħidu aħna qabel is-6 u nofs tkun jekk jista' jkun tlaqt mit-triq erġajt, normalment il-ġurnata tiegħek ħatibqa' għaddejja daqsxejn iktar bil-kalma mis-soltu. Taqajjibna xi 5 naqsin kwart 4 nofs fil-ħodu da. Jekk torqod kmieni ta' mesew. Qed jgħidulna li baqgħandna ftit żgħira minuti flimkien, minuta u nofs. Ħa nerġa' naqbadlek ma' dak, Ma dan it-tfarrik, għax tfarrik inkwedani. Kif qed niddiskutu jiena u inti, qed infarku oġġett f'1000 biljun biċċa, allura qed narawha bi kbira. Fil-verità taf sabu, illi min jidħol għal xi proġett, pereżempju ħansemmu jien, naf jiena rrid illi jkollha min jara bitqila jgħid għax irrid naħdem iktar u rrid inżomma mant il-kunjata. Bla ma trid ħataqta' qalbek. Jien eżempju l-problema ta' traffic tiegħi solvuta. Ġien nista' nqum ta' xina nitravarino. Tista' wkoll il-ġurnata u s-servizzi ta' taxis u affarijiet simili illi inti tista' toqgħod taħdem fuq wara ta' taxi waqt li hemm traffic u malli wasalt kemm laqt il-laptop u kompli. Ġifieri dejjem hemm soluzzjoni. Allura jekk aħna l-affarijiet inkabruhom u nfarkuhom, ħanarawhom bitqal. Mela ħan nistieden lil dawn in-nies li qed jaraw kellhom Ellen. Nidrom isma' l-exercise tiegħek araħ bħala jiena lbist slipper u mort nagħmel l-exercise. Minflok rid nilbes is-slipper, nipprepara l-ilma, nilbes il-ħwejjeġ, ninsartja l-karozza. Ħa tagħmel storja kbira u ma tagħmel xejn. U l-problemi tiegħek li tdejqu kellhom ħajikbru miegħek u dawk l-affarijiet li forsi tixtieq bħal pereżempju tidher aħjar, tħossok aħjar, ikollok saħħa aħjar, titbijat minnhom minflok ma tersaqlehom. Grazzi Matteos, grazzi tal-li kont magħna għal ġimgħa oħra. Nirringrazzjak ukoll ta' din ir-rokna pożittiva żgur. Ħamorru għal ftit momenti ta' riklami kif niġu lura
nibdew naraw il-closing u nibdew naraw ir-riżultati staġara. Priscilla sa ma kont titkellem ma' Matteo ukoll daħlu fi changing room, il-modella tagħna qiegħda bħalissa tipprepara ruha, Dorian Borg qiegħda tiffitjaw tara li bar iktar ġakkettina apparti li kellna fuq id-dami żguri li kellna ġakkettina oħra preparata u xi ħwejjeġ oħra preparati, ħanaraw daqsxejn dan wara dawn ir-riklami.